Fl-aħħar 3 xhur madwar 30,000 persuna żaru ċ-ċentru tax-xjenza Esplora, kunċett ġdid tax-xjenza f'Malta li attrazzjonijiet tiegħu ġibdu l-interess ta' bosta. Biex ikompli jikkumplementa ma' Esplora, fit-28 ta' Jannar se jiġi inawgurat il-Planetarium, dan permezz ta' ikla għal Malta Community Chest Fund. Din se tkun żieda importanti li tkompli tagħmel dan iċ-ċentru fost l-aqwa fl-Ewropa. Basically il-Planetarium huwa state of the art facility. Huwa globu kbir li fih hemm isu teatru li ħattik 360 degree view tax-xogħol li tkun qiegħed tipparteċipa fih. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti u x-Xjenza Jeffrey Policino Orlando spjega li x-xogħol f'Esplora mhux se jaqaf hawn. Fi żmien li ġej se jibdew tħejjiet sabiex Esplora ikun aċċessibbli wkoll permezz tal-baħar. Li ħajwassal biex in-nies ikun jistgħu jaċċessaw l-Esplora mill-baħar billi tintuża l-historic cot lift. Il-cot lift hija lift storiku li kien jintuża mill-servizzi navali Ingliżi li restawrajnieh diġà vuol dir il-makkinarju diġà huwa riabilitat, fil-fatt kien totalment replaced. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni Żgħażagħ u Sport Chris Saġus spjega kif Esplora qed jintlaqa b'mod mill-iktar pożittiv minn min iżuru. Proġett li issa ikompli iżid mal-importanza tan-naħa t'isfel ta' Malta u ikona ġdida fin-naħa t'isfel ta' Malta u dan ikompli jagħti aktar importanza sabiex dawn in-naħat ikompli jsir żvilupp li jagħmilhom aktar fl-attenzjoni nazzjonali.